Nemmnu fil-verità u l-ġustizzja brasna mollija ninsabu determinati li nilqgħu kull sfida għal ġid ta' pajjiżna. Hekk sostna s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Żamid Demek kif indirizza il-Kunsill Ġenerali bit-tema riforma u tiġdid. Wassaħaq illi ir-riforma fl-Istatut tal-Partit Nazzjonalista nbniet minn isfel għal fuq u tagħti wisa għal dem ġdid fih dan il-partit. Rati l-kuraġġ u l-appoġġ kollu liż-żgħażagħ preżenti u liż-żgħażagħ ngħidilhom intkom il-preżent ta' dan il-partit, mhux biss il-futur, il-preżent, parti kruċjali mill-preżent tagħna. Francis Żamid Demek sostna li l-Partit Nazzjonalista jemmen fl-inklużjoni soċjali, jemmen fil-ġustizzja u dejjem ser ikun solidari mal-poplu Malti u Awċi. X'il-politiku jgħatem sabiex iservi u mhux biex jisserva. Huwa appella biex aktar minn qatt qabel inkunu kburin u nożżu l-forza tagħna fl-għaqda. Fakkar li l-kull min kien jimmielita preċedentament fil-Partit Nazzjonalista u għal xi raġuni jitbiegħat illi l-bieb għalihom jinsab miftuħ ħalli flimkien inkunu it-tarka tal-poplu. Ikun hemm kemm ikun hemm gvern li huwa maħkum u marbut mal-poter u ma' xejn iżjed, meta l-pajjiż isejjaħlek twieġeb għal dik is-sejħa. Jista' jkun hemm differenzi ta' opinjoni, ta' personalitajiet, imma fuq dak li naqblu flimkien, fuq it-tfittxija l-verità, għall-ġustizzja li nkunu tarka tal-poplu, jekk tassew irridu naslu, irridu nkunu kapaċi naħdmu flimkien. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista sostna illi Gvern Nazzjonalista ġab l-indipendenza u daħħal lil Malta fl-Unjoni Ewropea fil-waqt illi Gvern Laburista għamel il-politika strument ta' serq u mġiba ħażina. Dan fil-waqt li stqarr li l-proċess ta' tiġdid fih dan il-partit ser tkun qed ikompli u fil-waqt li fil-ġimgħat li ġejjin it-tmexxija ser tkun qed tiltaqa' mal-kumitati u l-frija kollha tal-Partit Nazzjonalista stieden lil min jista' jagħti l-għajnuna tiegħu f'dan it-tiġdid sabiex ma jibżax isemma leħnu f'dan il-mument tant delikat għal pajjiżna. Il-Kunsill Ġenerali nfetaħ mill-President Censu Gallia illi fil-messaġġ tiegħu insista illi issa bit-tibdil fl-istatut il-Partit Nazzjonalista għandu jara parteċipazzjoni akbar ta' nies fih danu. Censu Gallia appella sabiex il-partit ikompli jibni fuq ix-xogħol kbir illi sar fl-aħħar 12-il xahar.